6 persuni oħra vittmi tal-COVID-19 f'għaxar tiem kellna 22 fatalità f'pajjiżna. L-ewwel każ li tħabbar il-ħadd kien ta' anzjan ta' 98 sena li kien konfermat pożittiv għal COVID-19 fl-14 ta' Novembru u miet fl-isptar Mater Dei. Fit-tieni każ raġel ta' 67 sena li kien konfermat pożittiv għal COVID fid-29 ta' Ottubru miet wara xahar jikkumbatti dan il-virus. L-4 vittmi l-oħra tal-pandemija kienu konfermati it-tnejn wara nofsinhar. Raġel ta' 75 sena, raġel ta' 71 sena, raġel ta' 80 sena u ieħor ta' 94 sena b'dan tal-aħħar imut fir-residenza di Good Samaritan. Dawn l-imwiet itellaw it-total ta' fatalitajiet għal 117 bil-Prim Ministru għadu jinsisti li s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll, frażi li sa nhar il-Ħadd li għadda reġa' rrepetiha. Nistgħu napprezzaw kemm qegħdin tajjeb f'pajjiżna. Qegħdin ngħixu f'normalità. U fl-aħħar 24 siegħa 80 persuna riżultaw pożittiv għal virus dan meta l-swab tests naqsu drastikament fit-tmiem il-ġimgħa ftit aktar minn 2000. Issa huma 9221 it-total ta' każi reġistrati f'pajjiżna mis-7 ta' Marzu l-hawn. Iċ-ċifri tal-Gvern juru wkoll li l-ħadd fiequ 177 persuna. L-istess informazzjoni maħruġa mill-Gvern tindika li l-biċċa kbira ta' trasmissjoni tal-virus qed tkun fost membri tal-istess familja, dan apparti li qed hemm bosta illi ma jafux kif ġew infettati.